Waqt seduta oħra tal-Parlament Is-Sindki u l-Viċi reġgħu spikkaw il-kummenti tar-rappreżentanti Laburisti li kkritikaw lill-awtoritajiet. Joseph Farrugia, sindku Laburista ta' Birżebbuġa, saħansitra għeddet li jagħlaq il-Kunsill minħabba l-problema tal-burokrazija. Aħna ħanibqgħu sejrin hekk, jien ħalat illum kelma tiegħi li nagħlaq il-Kunsill. Minix qed jiddispjaċini għax jien qed hemm biex naqdi sur President. Qed hemm biex naqdi. U daħliftu li jien ħanamlu qiegħed hemm biex naqdi. U minix naqdi. U nistħi min-nies tal-lokal. Dan fil-waqt li l-menta minn noqqas ta' infurzar. Nieqsin mill-inforz. Għandna bżonn inforz fil-lokal ta' Birżebbuġa. Anke Davinja Sammutħili, sindku tal-Furjana, kritikat il-burokrazija fl-awtoritajiet tal-Gvern. Tasal taqta' qalbek meta issib ħafna bibien magħluqa. Ili xarej għaddejja ping-pong minn entità għall-oħra sabiex niskopru fejni il-problema mill-infurzar. Inħobb insaqsi jekk wasalniex. Fl-opinjoni tiegħi għadna ma bdejniex. Ma jistax ikun li l-kunsilli jibqgħu jaqlaw fuq wiċċhom u ma jsir xejn. Ilna nisimgħu ħafna. Biex tkompli taxxa, teżisti ineffiċenza ta' komunikazzjoni mill-awtoritajiet tal-Gvern kif spjega s-sindku tal-Ħamrun Christian Sammut. Xi ħaġa li inna nitkellmu fuqha anke sħabi l-kollegi tiegħi sindki jitkellmu fuqha huwa nuqqas ta' komunikazzjoni bejn dipartimenti u entitajiet oħra. Simili l-kritika ta' Melkin Paul Gallia, sindku Laburista ta' Ħażebbuġ, bi kritika qawwija wara l-infrastructure Malta qabżet lill-Kunsill fejn tidħol il-qerda f'wiet irda. Siru ċertu affarijiet mingħajr aħna qas biss konna konsultati bihom, sirna nafu sfortunatament mill-medja u ċertu affarijiet li letteralment għalina ma jagħmlux sens. Lill-Kunsilli lokali qed jiġu ignorati mill-awtoritajiet tkellmet dwar wkoll is-sindku taż-Żejtun Dor Isabela bit-talbiet għal devoluzzjoni fil-lokalitajiet li qed jiġu ignorati. Talbiet għal devoluzzjoni ta' artijiet tal-Gvern biex isiru proġetti li jkunu kemm ta' benefiċċju għall komunità kif ukoll ta' sors ta' introjtu għall kunsill jispiċċaw jaqgħu fuq widnejn torox. Dan waqt li l-Kunsilli lokali fi kliem Romilda Baldacchino Zarb, sindku Laburista tal-Mosta, qed jaffaċċjaw spejjeż dejjem akbar. L-istess Alfred Grima, sindku ta' San Pawl il-Baħar, li l-menta dwar l-ispejjeż u kritika r-riforma li tinjora l-kumitati amministrattivi. Fl-opinjoni tiegħi tlifna ċans li neliminaw diskriminazzjoni li kienet inħolqot permezz ta' twaqqif tal-kumitati amministrattivi. Tkellem ukoll dwar dak li sejjaħ bħala nfurzar ineżistenti dwar l-iskart. X'jiswa li kunsill jagħmel il-100% tiegħu biex iżomm il-lokalità nadifa imbagħad l-infurzar tal-liġijiet huma ineżistenti. Dawn il-kummenti kollha huma simili għal dawk li saru fl-edizzjoni preċedenti ta' din is-seduta parlamentari kif ikkonferma Mario Calleja, sindku Laburista ta' Marsa Skala. Minn sena ilu li ntqajna hawnhekk aħna għajna għaddejjin bl-istess kantaljena u jidher biċ-ċar illi l-awtonomija tal-gvernijiet lokali għadha mhi b'saħħitha f'Marsa Skala. Fil-preżent għandna massakru, għandna sfreġu minn fuq s'isfel. Sfreġu fejn jieħdlu toroq, nuqqas ta' pjanar, 4 toroq jinqabdu f'daqqa, għandek triq waħda prinċipali illi jekk talaq waħda m'għandekx fejn tgħaddi min-naħa l-oħra, tagħlaq fejn l-iskola fil-ħinijiet tal-iskola. Anke Mario Fava, president tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, ikkonferma diversi sfidi li għadhom mhux solvuti.